Wara li fl-aħħar jiem l-Speaker Anġlu Farrugia ordina lil Partit Nazzjonalista u l-midja tiegħu biex jikkoreġu l-gideb u t-tawwiġ ta' diskors tal-Ministru għall-Intern Byron Camilleri. Mhux biss għadu ma sarx dak li kellu jsir, iżda l-kap Alex Borg ukoll ittanta jfarfar minn din ir-responsabbiltà. Waqt li ruling tal-Speaker ġie deċiż fis-seduta ta' nhar il-ħamis filgħodu, kemm il-PN kif ukoll il-midja tiegħu inkluż in-net baqgħu m'għamlux il-korrezzjonijiet, anzi komplew jinsistu fil-gideb biżjed stqarrijiet u rapporti. Kien il-kelliem għall-intern tal-Oppożizzjoni Derin Karabot li fi stqarrijiet maġlin dwar il-korp tal-Pulizija attakka lil Ministru Camilleri u allega li dan ipprova jitfa' xi ħtija fuq xi maġistrat brabta ma' rejd li wassal għal sejba ta' kilos kbar ta' kokaina. Il-ġimgħa filgħodu One News taqsa speċifikament lil kap nazzjonalista x'inhi raġuni għaliex għadhom ma sarux tali korrezzjonijiet. Waqt li evita għal kollox ir-responsabbiltà fuq il-partit li jmexxi għall-istqarrija uffiċjali li ġiet ikkundannata mill-Speaker, Borg qalilna li hu m'għandux kontroll fuq xi jiġi ppubblikat fil-midja tiegħu skontu għax din indipendenti. Intalab ukoll li intom tikkoreġu nistgħu ngħidu xi stqarrijiet u anke artikli fuq in-nett wara li kdibtu fuq il-Ministru Byron Camilleri. Dan għadkom m'għamiltuhx għalfejn. Ovvjament ħanejlek in-nett taf li hija midja ġifieri ma nistax niddetta il-nett xi jikbux ma jikbux ta' ġifieri. Meta nsistejna dwar l-istqarrijiet uffiċjali tal-PN, Borg għażel li jaħrab mingħajr ma jagħti risposta. Se tkunu qegħdin tikkoreġuhom? Kdibtu fuq il-Ministru Byron Camilleri. Nifmu li d-deċiżjoni mill-kap nazzjonalista l-partit u l-midja tiegħu li jinjora l-ordni li ngħatat mill-President tal-Kamra tad-Deputati l-ogħla istituzzjoni fil-pajjiż twassal għal riperkussjonijiet aktar serji.